Silvia Gauci, waħda mix-xhieda prinċipali fil-każ kontra Sandro Ketkuti, fl-aħħar jiem xedet fil-qorti li hija ġiet ordnata minn Vince Farrugia biex tgħid lill-pulizija li rat u semat lil Sandro Ketkuti jgħid li rid joqtlu, meta fi kliema din mhijiex il-verità. Qalet ukoll uffiċjali għolja tal-GRTU laqgħu lilha u lil sħabha impjegati tal-GRTU biex jgħidulhom x'għandhom jgħidu lill-pulizija. Apparti li huwa direttur tal-GRTU, Vince Farrugia huwa wkoll rappreżentant Malti fih dan il-Kumitat Ewropew tal-Affarijiet Ekonomiċi u Soċjali. Vince Farrugia kien ġie appuntat f'din il-kariga minn Lawrence Gunzi f'Ġunju tal-2010. Mal-ġurnal The Times l-uffiċċju tal-Prim Ministru għażel li ma jikkummentax dwar jekk Vince Farrugia għandux jirriżenja minn din il-kariga u qal li huwa inopportun li wieħed jagħmel dan minħabba li l-każ għadu subġudice. Il-Prim Ministru farfar ir-responsabilità tal-ħatra ta' Vince Farrugia f'din il-kariga fuq l-MCSD billi qal in-nomina ta' Farrugia kienet saret fuq rakkomandazzjoni tal-MCSD. Madankollu ma' The Times, iċ-Chairman tal-MCSD Sonny Portelli qal li l-MCSD kull ma għamel kien li pprovda lista ta' ismijiet ta' persuni li jistgħu jokkupaw il-kariga. Sonny Portelli qal li l-għażla finali minn dawn l-ismijiet kienet responsabilità tal-Prim Ministru. Brabta ma' dan il-każ fil-jiem li għaddew il-Kunsill tal-GRTU esprima fiduċja f'Vince Farrugia u l-uffiċjali l-oħra li semmew fil-qorti.